qed ngħixu f'ġenna f'dal-pajjiż, qed ngħixu f'ġenna f'dal-mument. Dan kien diskors li ntqal mill-Prim Ministru xahar u nofs ilu. Iżda il-verità hi, kif anke fissret il-Kamra tal-Kummerċ fi stqarrija, li pajjiżna bħalissa qed jaffaċċja mument mill-aktar delikat, mument illi jitlob responsabilità u sens komun. Fi stqarrija li saret wara tħabbira tal-miżuri l-ġodda, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Gwerra appella lis-sidin tan-negozji kif ukoll il minħaddem sabiex iħallu li l-impjegati tagħhom jaħdmu fuq bażi ta' telework kemm jista' jkun. Fid-dawl tan-numri li qed niffaċċjaw jum wara l-ieħor, il-Kamra tal-Kummerċ appellata s-sens komun u r-responsabilità minn kulħadd. Il-Perit Gwerra appella wkoll għal kawtela hekk kif saħaq illi n-numri tal-aħħar jiem ġalu lil kulħadd jirrealizza li t-tiġrija għadha ma ntrebħitx u għad fadal triq twila. Dan fil-waqt li insista li l-poplu irrid joqgħod attent li l-proċess ta' tilqim ma jagħtix tama falsa għaliex dan kollu jaf iwassal għal konsegwenzi traġiċi. Il-Kamra tal-Kummerċ spjegat li l-pajjiż għandu jingħaqad għaliex f'dan il-mument kull sagrifiċċju żgħir kemm hu żgħir jaf ikollu impatt sinifikanti. Sadan tant fi stqarrija separata l-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering ikkundannat il-mod kif il-Gvern qed jimxi b'kejl differenti u ddeskriva bħala diskriminatorja id-deċiżjoni li jingħalqu r-restoranti ma jibqgħu miftuħin ir-restoranti tal-lukandi. Lejs qed tgħid illi r-ristoranti kollha kellhom jibqgħu miftuħin.